Mosta jisbu rebħa ferm importanti f'waħda mill-isbaħ l-obietta l-istaġun kontra Balzan meta rebħulhom bl-iskor ta' 3-2. Bidu mill-aqwa l-Balzan kif wara biss 8 minuti marru fil-vantaġġ Bojan Kaljevic sarab ballun fuq żball difensiv minn passaġġ qasir ta' Rodrigo Secani li konkluda fix-xibka. Fi 18-il minuta Mosta jisbu drom minn penalti wara li ġej Galja waqaf il-kaxxa lil Denis Antwi bir-referi jorna l-penalti u rikard tas-safra 11-il metru Clayton Fajla poġġa l-ballu fix-xibka. Fi 33 minuta Moster morru fil-vantaġġ minn frikik perfetta Clayton Fajla lejn il-qalba tal-kaxxa l-kbira jidħol pal-vleġġa Luis Riascos u mill-viċin jieleb il-ġej Galja. Fi 42 minuta Balzan iġibu l-gowl ta' droh meta Suleman Jaloub xut minn barra l-kaxxa l-kbira jaħbad mal-minduta u jispiċċa fix-xibka. U fit-tieni taqsima fl-84 minuta Mosta jiskurjaw dak li kellu jkun il-gowl tar-rebħa kien William Donkin li qabess innofs il-difiża ta' Balzan fejn feċu sbsaħtu minn barra l-kaxxa l-kbira għal wieħed mill-isbaħ gowls tal-istaġun. Referi Andrea Xriħa bi ovvju plier tal-partita Denis Antwi ta' Mosta. Riżultat finali: Balzan 2, Mosta 3.